Nilqom għal-tinisija tal-programm tagħna Crossroads ninsabu f'xandira diretta wara li tkellimna ma' żewġ kandidati oħra u kellna ċans ukoll li nintroduċukom ma' żewġ persuni oħra li se jippreżentaw ruhom l-elezzjoni ġenerali issa sena qalbu kompletament. Ħanerġu' niġu lura f'din id-dinja. Din id-dinja illi fost affarijiet l-oħra kun qegħdin nisimgħu illi possibilment tispiċċa jew tintemm jew se jiġrilha xi ħaġa ba tibda jew tidħol fera ġdida mill-21 ta' Diċembru. U persuna illi naf li kiteb ħafna fuqha u persuna li rriċerka ħafna qiegħed hawnhekk miegħi fl-istudio għaldejda. Kevin Falzon, Kevin, insellimlek. Insellimlek, grazzi tal-invitation. Tajib. Kevin, inti bniedem illi rriċerkajt u ktibt u għandek pubblikajt kodba, mhux neċessarjament fuq dan is-suġġett, imma naf li. Anzi, ftit ktibt fuq dan is-suġġett. Xi paragraf biss. Għas tista' tgħid fuq 2012 għax ma nistax nitkellem ħafna dwaru. Ma nistax nagħti ħafna spjegazzjonijiet, jiena norbot ħafna links miegħu u mbagħad naqgħad konklużjoni minn hemm kif infatti ser ngħidu diskussjoni il-qudiem eżatt. Jiena nixtieq ukoll intom telespettaturi jekk forsi għandkom xi ħaġa xi tgħidu jew inkella xi ħaġa li rajtu esperjenzajtu jew inkella xi dokumentarju li forsi kontu tissegwu fuq dan is-suġġett u tixtiequ li taqsmu magħna nieħdu kost ukoll bħal dejjem anke f'din is-sija li jew ftit inqas li għandna flimkien se niftaħ il-linji tat-telefon u se taraw il-numbers tagħna minn ħina liħor 27500 27500 jew inkella 50615309 tistaqsu xi ħaġa li jgħid Kevin jew tikkummentaw f'idejkom passoltu. Mela, Kevin, il-fenomenu 2012 Diċembru x'ġara, għaliex jiġaw dawn l-affarijiet kollha? Nifhem, hija ġurnata 21 ta' Diċembru ilha tiġi diskussa għal dawn l-aħħar snin issa. Imma jiena nemmen illi ma se jiġri xejn ta' barra minnhaw. Affarijiet ta' barra minnhaw jiġru l-ħin kollu. In-nies ma jafux bihom illa lix l-awtoritajiet qed iżommuna injoranti minn ħafna affarijiet illi fil-fatt qegħdin iseħħu. L-ħar tit minuti tal-edizzjoni ta' qabel il-miliet tal-programm Crossroads nisabu f'xandira diretta illum f'din il-parti tal-programm din dedikawa għal profezija jew inkella dak li kienet jintqal dwar l-aħħar tad-dinja issemmiet il-ġurnata 21 ta' Diċembru fil-kalendarju tagħna hija nhar il-ġimgħa li ġej u allura dan huwa l-programm li stajna nieħduh ukoll anke mix-xenarju politiku lokali fejn supposku ħadd jitkwit mhux qed jitkellem fuq dawn l-affarijiet, allura ddeċidejna nitkellmu aħna wkoll dwar l-aħħar tad-dinja. Infakkarkom li għandna edizzjoni kompletament differenti ta' dan il-programm minn Bruxelles il-ġimgħa d-dieħla fejn se naraw ukoll anke kif jaħdem il-Parlament Ewropew meta l-kru tagħna kien hemmhekk madwar ġimgħatejn jew tliet ġimgħat ilu. Għandu jkun ukoll programm interessanti l-ewwel darba li Crossroads ħareġ il barra minn Malta biex nagħmlu filming ukoll f'pajjiż differenti. Għalhekk inaqdu magħna wkoll il-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Il-number ta' telefon tagħna huwa 27500 kemm xi ħadd li jixtieq f'din il-kwarta li fadal tagħmlu kuntatt magħna bil-qalb kollek hemm xi ħaġa li forsi jinteressakom il-punt ta' Kevin jew inkella xi ħaġa li għandha bżonn iktar kjarifika ħalli nkunu nistgħu naslu fid-djar tagħkom bl-aħjar mod possiblu bl-iktar termini faċli li wieħed jista' jifhem għaliex kif qegħdin tisimgħu mhuwiex suġġett faċli, naf li kważi maħdax ta' bil-lejl u allura dak li jkun forsi rridu nagħmlu ftit iktar faċli biex ikun jista' jifhem dak li qegħdin ngħidu. Mela, konna ħan nitkellmu dwar il-kalendarju tal-Majas. Esperti kbar jgħidu illi il-kalendarju il-Maja għamluh. Mhix veru. Il-kalendarju b'mod preċiż immens illi dawn qegħdin jipro il-profezija tajt illi minn dak iż-żmien meta kienu jgħixu l-Majas sa 5,000 sena oħra dawn qegħdin jgħidu illi sa jsir alignment tal-pjaneti sewwa li d-dinja se tgħaddi minn ċertu atmosfera se jinbidel kollox b'mod preċiż 99.9999% mhux 100% ta' imma kważi mingħajr ma kellhom mingħajr ma kienu ekwipaġġati dawn bl-ebda telescopes, bl-ebda teknoloġija avvanzata dawn qabdu għamlu kalendarju u l-professuri tal-ħistri qed jgħidulna li dawn għamlu in-nies ta' 5,000 sena ilu mhix veru. L-alla toqgħod tagħmlu wieħed minn dawn l-extraterrestrials. Aħna n-knowledge tagħna minn fejn ġibniha? Ir-reliġjon minn fejn ġibniha? Għamilni aħna niżlet mis-sema u meta nħarsu lejn is-sema x'ikun hemm? X'ikun hemm? Stilel li huma solar systems minn fejn ġejjin dawn il-highly evolved beings għax ix meta titlob tħares lejn is-sema. Come on,
hija logika din. Għax hemm raġel xieħem jista' kollox qed jara kelħin kollu. Iġġi dawn il-majns allura kienu strument biex ngħidlek fidejn dal-alla extraterrestri li uża lilhom di ċiviltà, u xejn qed iċ-ċiviltà tal-Ispanna kienu le. Biex ħolqu dan il-kalendarju, ġifieri kienet xi ħaġa li daw b'xi mod ieħor għamlu xi tip ta' kuntatt extraterrestri. Ifhem dak iż-żmien kienu jitkellmu magħhom b'newlhom it-tempju, kien ewwel mediums, eżempju t-tempji il-Knejjes Kattoliċi. Ed huma qed jagħtuna stampa ċara ta' dawn it-tempji li aħna ngħidulhom immorru lura lejn l-allat mitoloġiċi, Zeus u hekk jiġifieri. Sewwa, il-Knisja Kattolika tirrepreżenta id-djar ta' dawn l-ekstraterrestri għal xi il-Knejjes huma enormi. Illa għaliex l-ekstraterrestri kienu enormi. Aw fdalijiet skeletali ta' rjus enormi. Ġifieri, u dawn huma kollha moħbija. Dawn il-fdalijiet, jina naf bihom għax rajt ċertu dokumenti. Imma ħalli ma noħroġ mill-punt. Ma da mhux nies, ġifieri x'kienu daw, ġifieri. Mela humanoids. Aħna humans. Huma humanoids. Insejħulhom gods. Illi huma gods l-allat. Infatti, fil-Bibja nsibu, illi jaħwe kien wieħed minnhom għallhom l-ewwel kwandament, jienu għalla sitkom. U mhix l-oħrajn iġibu l-ħadd minn floki għax jienu għalla sitkom ma jkollkom għalli ħorajri sewwa, mellu kienet jgħid għal dawk l-extraterrestrials l-oħra. Kieku dawn ma kienux hemm, kif qed tipprova tajti Knisja Kattolika, mela l-ewwel kwandament ma jagħmilx sens, għax jaħwa qiegħed waħdu kif qed tipprova tgħidilna Knisja, imma dawn fil-verità kienu hemm. Illa li anka fil-ħolqien, fil-prokreazzjoni tal-bniedem jew tan-Neandertal, qed jgħidilna illi let us create men in our own image. Let us, qed juża l-plural, mhux is-singular. Alla, sewwa, ma ħana sal għall-punt. Kemm fadlilna ħin? Fadlilna ftit inqas minn 20 minuta. Sen nibbrejkjaw għax di tal-kalendarju tal-Majans illi kważi kważi ġiddi kollu. Jien qed nipprova nenfasizza kemm nista' biex in-nies intihom stampa. U nastu sal-ġurnata ta' nhar il-ġimgħa importanti ħana sejjer kif era ġdida se tispiċċa d-dinja se tolqotna xi asteroidi u ma nafx se jiġri. Smajna u rajna ħafna. Dawn l-affarijiet ġraw fil-passat jistgħu jiġru. X'qed nirbothom ma' 21st December imma. Ħan jieħdu break. Tgħidilna daqsxejn il-kalendarju tal-Majans u nkomplu nimxu minn hemmhekk. Tajjeb, mela nirritornaw minn ftit ieħor ibqgħu magħna. Dana ħoloq din kollha. Dan l-alla tot sewwa għamel ovvjament tal l-instructions tiegħu lill-Majans, lill-olmek propja li kienu Eġizzjani illa li x'kien hemm battalja u tilifa. Ġie eżiljat mill-Eġittu. Tot dawn kienu ikkolonizzaw id-dinja tagħna sewwa dawn l-extraterrestrials u spiċċa eżiljat fis-South America sewwa li qabel kienu jgħidula land beyond the ocean. Dan estabilixxa din iċ-ċiviltà minn nies Eġizzjani u kienet l-ċiviltà tal-Olmek mhix tal-Majan tal-Olmek. Issa dan tagħhom instructions biex jagħmlu dan il-kalendarju 3113 BC. Sewa, issa 3113 BC plus 2012 jiġu 5125, 5125 sena. Minn 3113 BC sa 2012 għaddew 5125 sena. Dan huwa l-aħħar cycle ta' 75,000 sena. L-aħħar cycle. Imma dan huwa cycle minn cycle ikbar li huwa 25,920 sena. Issa, dawn is-cycle. Issa, hawnhekk għamilt il-galassja tagħna jiena, forsi nistgħu narawha. Din il-galassja tagħna bejn wieħed u ieħor, sewwa għax kelli. Okej, all right, istorja fuq dik in-naħa. Mela, hawnhekk, għax mhux qed nara sew. Mela, all right. Hawnhekk din hija l-galassja tagħna kif qiegħed narikom hawnhekk. Bej wieħed u ieħor. Issa dan il-Majans jew l-olmek kienu jsejħulu di dark rift. Il-solar system tagħna meta torbita max-xemx is-sistema solari anzi torbix man fiex kilx in-nies, torbita mhix hekk in a straight line hekk. Issa aħna ninsabu eżatt
fl-equator tal-galassja. Hawnhekk. Sewa, nhar il-ġimgħa se ninsabu eżatt fuq l-equator. Issa mill-equator laqgħu biex nerġgħu nitilgħu il fuq u nerġgħu naslu fl-equator iridu jgħaddu 25,920 sena. Biex nagħmlu din il-cross hekk, u bad nerġgħu ninżlu għal 26,000 sena oħra. Dawk huma is-cycles illi pinġew il-majjas. Right. Sewa, issa kull cycle ser iġġib il-harvest magħha u dan il-harvest huwa maqsum. Se jiġi maqsum fi tliet partijiet. U dan ser joħsib ovvjament l-alla tot. Fis-Sumerian text huwa ningixida. Se jkun maqsum fi tliet partijiet, mela ser insibu il dawk in-nies illi għattaw ħajjithom b'mod negattiv mhumiex ser jiggradwaw. Anzi ser jiggradwaw fourth density earth replika li mhijiex post pjaċevoli ħafna fejn tmur sewwa li aħna ngħidulu l-purgatorju. Issa dawk in-nies ta' positive polarity ser jiggradwaw fourth density earth illi sen ngħixu ecstatic se ngħixu ħajja. Li qed insejħu la bħalissa Golden Age, sewwa, ħajja ta' ferħ kbir, ser ikollna ħafna knowledge, dawk l-affarijiet li ġew suqalilna li ser nagħmlu meta aħna nibdew naslu biex nifhmu lilu, eżempju, qalilna jekk inti temmen fil-fidi li temmen inti, you can move mountains fil-gospel sek qiegħda miktuba. Sewwa. Issa f'din l-era fil-ġdida dawk in-nies li ser jitilgħu fourth density li sa nkunu speċi ta' allat aħna, imma biex nitilgħu fourth density mhix din il-ħajja. Fil-ħajja ta' wara. Irridu mmutu u nerġgħu ninkarnaw. Mhix se eżempju ħana qalbu 21st December u ħatmu ħajara xejn kambjament fil-nies. Dan ħassa tinħass minu spiritwali se jħossa. U din ilha tinħass diġà minu spiritwali, purament spiritwali ilu jħossa dawn il-kambjamenti sewwa. Infatti, fil-materjaliżmu li qed nagħmlu d-dinja diġà qiegħda tieħu spinta l qudiem għamilna riċiklaġġi. Ir-razziżmu qed jinqata ħafna, il-gwerer qegħdin jinqataw ħafna. Qed ikun hemm qisu rabta bejn in-nies, qed inkunu iżjed wan. Aħna mingħajr ma nafu konxament qegħdin nevolvu fid-dinja tagħna biex nippreparaw għal dawk in-nies li ġejjin. Warajna dawk in-nies huma aħna stess. Illa li ħaninkarnaw u nerġgħu. Li hekk inti tgħid li ħaninsew kollox kompletament. Ovvjament. Issa inti tiftakar jekk tkun inti, jekk inti tibqa' tieħu interess fil-ħajja mhux tgħid ħanoqgħod nara l-futbol hekk. Alright, dawn l-affarijiet kulħadd jagħmilhom, imma jekk inti tillimita timmodera fil-ħajja, titgħallem ħafna affarijiet u tiskopri issa hemm ħafna nies oħrajn illi mhumiex se jiggradwaw. Mhux se jevolvu se jibqgħu third density u se jirrepetu 25,000 sena mingħajr ma jafu daw. Sewwa? Dik hija 2012. Dik hija 21st December. Issa min qed jaħseb li se jsiru xi katastrofi dawn il-katastrofi li saru fil-passat saru. U jistgħu jerġgħu jsiru. Jiena sempliċement mhux norbothom ma' 21st December 2012. Jistgħu jsiru da. Ma jeżistux xi teoriji oħrajn jew inkella hija. Hawn ħafna teoriji. Jiġri jaħdem it-teoriji li qegħdin nippreżentaw għal ifhem jiena li hija mhix teorija di. Din hija twemmin fija. Ija, din hija twemmin, mhix teorija. Meta tgħid teorija hija science fiction. Din mhix science fiction. Jew hija forsi interpretazzjoni. Din hija xjenza. Jew interpretazzjoni allura. Nies oħrajn jista' jinterpretaw l-istess ħaġa. Tista' seħla interpretazzjoni wkoll. Imma fija rabta reliġjuża magħha wkoll. Illa lix il-kalendarju huwa reliġjuż. Aħna għalhekk ħan evolvu fit-tjubija fil-pożittività. U once li ifhem dan mhux ħan once li naqbżu fourth dimension. Ġaħna konna laħki għallura, konna fortunati li n-sirtajna ġejna f'dal periodu. Il-Maja kienu jikkonsidraw li l-om infusom, illi huma laħki ħafna xuma laħqu dik level. Dik il-cycle. Proset. U għahna fortunati daqsom għallura, ħafna fortunati. Il-cycle. Għaw minn jgħak ma ta' miex differenza li, jamma minn jemmen jgħu minn jiprofa jgħu l-affarijiet mod differenti jgħu għaw. Ġiri, jgħak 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 issa f'din is-sena wex tal dal aħħar jiġifieri irrelevanti minn kif għexu huwa nies oħrajn qabli li huma jiġifieri. Din il-ħajja tirrifletti il-ħajjiet li għexajt qabel, jiġifieri. Jiġifieri inti wasalt fejn wasalt illum. Għax ta' qabli, jiena stess qabli. Dejjem tibni. Sewwa, illum wasalt f'ħajja pożittiva, jiġifieri inti għamilt gradwalment bnejt
triq pozittiva l-huwa saltawn. Jiġri jiena forsi pozittiva u jiena nista' nkun negattiv, illa li taqabli li huwa jinstess kienu hekk ukoll. Ġallura il-ħajja tagħna u l-imġiba tagħna mhijiex determinata biss minn kif nixtieq jiena. Ġil-karattru tagħna inti tajt li hija xi ħaġa li hija ġejja magħna u jiena se nerġa' nitwieled xi darba, ninsa kollox, nista' nitwieled band oħra. U xejn. Tista' titwieled fi pjanet oħra. Pjanet oħra wkoll. Issa, ħaġa oħra rrid ngħid qabel ma nispiċċa u kemm fadlilna ħin. Ħames minuti? Ħames minuti oħra. Ħames minuti. Nisa nagħmlu kwarta ma nafx. Dawk in-nies illi mhumiex ser jiggradwaw sewwa, eżempju din hija nista' nġib eżempju bħal l-iskola. Dak it-tifel li ma tax każ sewwa ser jerġa' repeater. Dina sempliċiment hekk se jiġri. U ti tistenna fuq? 25,920 sena oħra. Dan huwa l-aħħar fażi ta' cycle kbira ta' 75,000 sena. Imma dawn il-75,000 sena huma maqsumin f'ħafna cycles. Jekk taqbad il-75,000 sena taqsamhom fi klit cycles jiġuk il-25,920. Jekk taqsam dan is-cycle f'ħamsa għandek 5,125 years. Imma ġifdal il-luf ta' snin kollha li qed insemmu mill-lum xorta jinse nkun. Imma forsi forma. L-ispirtu tiegħek. L-ispirtu tiegħek. Le, mhux jien jiena ġifieri eħe. Imma se jkun kemm min jaf x'kont qabel inti, ġifieri jien naħseb li kont jien naf xi 300 sena nimmaġina li kont xi artist jiena. Eħe, x'jien għandi don impenġi mingħajr ma tgħallimt imkien. U jgħidu li għandek don, inti ma damiex don. Da tgħallimtu f'ħaj oħra lek naf. Ġifieri. Interessanti ara. Interessanti. Nipprova nara x'istajt kont ara. Forsi hemm xi mod kif nista' nfittex. Aw min jinterpretu ma Malta ma naħsibx li jaw. Jeżistu. Jista' jgħu iva, aw eħe, tidħol fi hypnotization, ek, u jistaw ġifiri jtuk xie siltiet minn previous life. Iġif laħar mill aħħar dina diskussjoni kolla li kien għawda laħħar illi 2012 hija sena li sena raw id-dinja li timbidel jew inkella. Ġifiri qed nitkellmu li dina mhijiex bidla fiżika għad-dinja. Qed issir bidla fiżika għad-dinja, iva. Eżempju, jekk tara il-proċess tad-dinja fejn kienet fi żmien id-dinosawri 65 miljun sena ilu, il-bniedem ma kienx f'dik l-atmosfera, għax il-pożizzjoni tad-dinja kienet f'post ieħor fil-galassja. Aħna qegħdin f'din il-pożizzjoni dinożawri ma jgħixux illum fiha. Eżempju, jekk tara x-shifts tad-dinja f'sena waħda għandna erba' staġuni. Mela għandek ix-xitwa, il-ħarifa, is-sajf u r-rebbija, ir-rebbija u s-sajf u x'hekk ħawwattom. Imma inti qed tara li f'dak is-cycle qegħdin nidħlu f'atmosfera differenti jaħseb issa da small scale cycle, aħseb wara f'dan is-cycle globali. Ara kemm qed nidħlu f'changes differenti. Ġifieri u jista' jkun ukoll illu li ċifru tant ilu jevolvi miljuni ta' snin tgħidli mela miljuni ta' snin kien hawn in-nies iva. Kien hawn. Mhix din ir-razza umana biss. Miljuni ta' snin ilu seta' kien hawn humanoids illi kolonizzaw id-dinja tagħna u baqgħu jevolvu. Mela, kienet diskursata interessanti ħafna, Kevin. Xejxej anke jiena stess, iċċarajt ukoll x'inhija di ta' 2010. Ma mor għamel ir-riċerka tiegħek wara wkoll. U nipprova nara x'kont, tajjeb, nipprova nagħmilha. U forsi anke min qed isegwina mid-dar jipprova jagħmilha wkoll. Kevin, grazzi ħafna talli kont magħna. Naf li kellna ħafna iktar preparati, kellna ħafna aktar ritratti li rridha nuru, imma naħseb li dawna l-ftit inqas minn sija użajnija biex nippruvaw nifhmu aktar tal-anqas. X'dak li jista' jiġi jew x'dak li nisma jistgħu ma jibżgħu xejn? Kollox jibqa' normali. Kollox jibqa' għaddej. Tajjeb, l-ewwel qed spiċċi ta' xi ħaġa li kont qed nisimgħu minn ħalown u forsi kien qed jgħid għax tispiċċa d-dinja għamel ħażin jiġifieri. M'għamilx ħażin, tbiċċa tiegħu. Tbiċċa tiegħu. Grazzi ħafna Kevin talli kont magħna, napprezz ħafna l-intervent tiegħek f'dan il-programm. Se nifqgħu hawnhekk dak kien l-aħħar Crossroads Live li għamilna għal din is-sena kif qed iktar qabel.